Ninfurmawkom li nhar is-Sibt li ġej il-quddiesa tal-jum se ssir fid-9 ta' filgħodu mhux fid-9:30 u tixxandar fuq TVM. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti jew nifqu ftit mumenti ta' silenzju, jew nġorru dak kollox fuq dan l-altar, dak kollox li bħalissa dejjem minnu. Ħalli narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw dan il-misteri għad-disa. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-jemil u billi ħallejt mirieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek, għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek. Ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Qam qisu nar Elija, il-profeta, u kelmtu kienet taqbad bħall-ħuġġiġa. U ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom flatt. B'kelmet il-mulej għalaq is-swawiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija fi ġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk. Qajjimt mejjed mill-mowt, mingħajr li mwiet b'kelmet loli. Tfajt mal-art slaten santilfu u nies ta' ġieħ mis-sodda tagħhom. Smajt ċanfira fis-Sinaj u f'Ħoreb sentenza ta' kastik. Dlikt slaten biex jitħallsu u profeti biex jilħqu warajk. Kont meħud f'rifnu tan-nar, f'karru biż-żwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik, li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada Alla qabel ma jħeġġeġ, biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribujiet Ġakob. Imberkin dawk li jarawk u dawk li raqdu fl-imħabba, għax żgur li aħna wkoll li kollna l-ħajja. Kien Elija li nħataf minn rifnu u Eliżew imtela bl-Ispirtu tiegħu. Fi żmienu ma kienx jirtot quddiem il-kapijiet u ħadd ma ħakem fuqu. Xejn ma kien tqil wisq għalih. Sa wara mowtu baqa' profeta f'qabru. F'ħajtu għamel il-ġubijiet u f'mowtu l-imejjel tiegħu kienu tal-għaġeb.
il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ifirħu Flimkien. ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan. Ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħabu dlam hemm madwaru. Is-sowwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. Flimkien, Ifirħu ġusti fil-mulej. in-nar jimxi qudiemu u jeqret madwaru l-edowwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja. Tara dan l-art u titriet. Flimkien, Ifirħu ġusti fil-mulej. Paxxe ma jdubu l-muntanji qudiem il-mulej. Qudiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smawiet il-ġustizzja tiegħu. Jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Flimkien, Ifirħu ġusti fil-mulej. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli, li jiftaħru biex bijat fira tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Flimkien, Ifirħu ġusti fil-mulej. irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom u li adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba, Missier. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom titolbu, toqgħodux la balbu bħal pagani. Dawn minn għalihom li aktar ma jgħidu aktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela itolbu hekk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux il-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ma l-ewwel daqqatajn, l-ewwel qari mill-ktieb ta' Bin Sirak, jidher qisu li hu sempliċi innota tifħir lill-profeta Elija li l-ħeġġa u l-ħidma tiegħu għal Alla kienet tant qawwija li jgħidilna li kienet qisha ħuġġieġa nar taqbad. U forsi l-profeta Elija tassew jistħoqlu li jkun infaħħar, jistħoqlu t-tifħir tagħna, ma aktar jistħoqlu jkun infaħħar għax mhux tant għall ġubijiet li jagħmel, imma x'kien vera profeta li ħalla il-kelma ta' Alla taħdem fih, li għamlet minnu ħuġġieġa nar. U jekk aħna llum qegħdin ninfaħru lil Elija sar ħuġġieġa nar, kemm aħna għandna għaliex nitolbu il-grazzja li wkoll inkunu ħuġġieġa nar taqbad fil-Knisja. Li nkunu bħal profeta Elija li d-don tal-Ispiritu Qaddis u anke l-Mamudija tagħmel minna ulied adottivi. U li bija nistgħu ngħidu Abba Missier. Speċjalment aħna li ta' kuljum f'kull Ewkaristija nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. It-talba tal-Missierna li tagħmel minna familja waħda, ulied l-istess Missier. Dan il-Missier li jaf diġà x'neħtieġu aħna qabel ma nitolbuh. Hekk din it-talba tal-Missierna hija talba li lilu lilek trid ixxamrilna l-kmiem. Ixxamrilna l-kmiem u ġġanna naħsbu f'ħutna li għandu huma wkoll l-istess Missier. Din it-talba tal-Missierna ġġanna naqtaw it-tlab li b'fieraħ
tagħna u minflok toħodna niġru fit-toroq u fl-isqaqien. Talba tal-missierna li għandha ġalna noħorġu fil-periferiji. Fil-periferiji tas-soċjetajiet tagħna li mmorru għand il-morda, li mmorru għand l-anzjani, li mmorru għand ħutna rifuġjati, għand ħutna l-fqar u dawk li m'għandhomx saqaf fuq rashom. U mmorru għandhom mhux għax tant għandhom bżonn il-karità tagħna, imma kif tallimna l-istess talba tal-missierna huma ħutna u oħtna. Huma wlied l-istess missier tagħna. U għax aħna rridu nkunu bħal Elija, bħal dan in-nar jaqbad bil-imħabba ta' Kristu. Dan in-nar li ġalna noħorġu kif għallimna l-Papa Franġisku, li noħorġu mis-sagristiji tagħna u morru niltaqgħu ma' dawn ħutna fi Kristu Ġesu. U għandna morru fit-toroq u fil-periferiji bil-kmiem imxamrin għand il-fqir u min-etibati mhux biex jinkiteb xi innu ta' tifħir jew innu ta' glorja fuqna jew fuq il-medja soċjali. Dawk il-pagani ifittxuh ukoll. Imma aħna namorru fit-toroq għand dawn l-aħwa tagħna għand dawn ħutna biex tassew is-saltna tiegħu, is-saltna tas-sema tkun hawnhekk ukoll fuq l-art. U jekk nagħmlu dan il-mulejja tina ħafna paċi fil-qalb u paċi fid-dinja. Ħut il-kelma ta' Alla li smajna i dawl li jdawwalna fit-triq, is-sissien li fuqhom timbena l-fidi tagħna u lejxin ta' ħajjitna nitolbu u ngħidu fil-ħniena tiegħek mulej ismana. Sabiex is-sejħa ta' Kristu biex ikun hemm min jimxi warajh aktar mill-qrib, tkompli dejjem fil-Knisja vokazzjonijiet għal ħajja kontemplattiva nitolbu. Fi ħniena tiegħek mulej ismana. Sabiex il-klassijiet kollha tas-soċjetà jaħdmu sabiex ikun hawn ħajja aktar ġusta u paċifika, mibnija fuq ir-rispett lejn id-dinjità tal-bniedem nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej ismana. Sabiex il-ġenituri u l-edukaturi inislu fit-tfal u żgħażagħ tagħna sens ta' solidarjetà lejn dawk li huma l-aktar fil-bżonn nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej ismana. Sabiex il-qawwa tal-Ispiritu Santu tgħinna nagħmlu użu tajjeb mill-ġid tal-art filwaqt li ma nwarbux il-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej ismana. U Alla dawl u jum li qatt ma jintemm. Iqaf mal-poplu tiegħek. Waslu sa tmiem il-mixja tiegħu f'din id-dinja. Ħajjinaqa tal-dejjem miegħek fis-sema. Fejn inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u tġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mis-sir qaddis. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien ingoddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Li jint battulna bħala Salvatur u feddej. Mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġini. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku kol, wara l-ikla, ħal kalċi, reġa ratt il-ħaj, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien tiegħek, ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġosep, mal-Apostli, ma' San Franġisku, Santa Klara u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu
ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li titint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fis-minna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja, dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna. Huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili tiegħek. Għamel nitolbuk li jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ninfurmawkom li nhar is-Sibt li ġej il-quddiesa tal-jum se ssir fid-9 ta' filgħodu mhux fid-9:30 u tixxandar fuq TVM. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna. Eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kismat talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-arwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna, illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li titintek fis-sema hekk da fl-art. Ħobsa ta' kuljum, għatina llum, għafrilna dnubietna, palma naħfru l-mimnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma tal-btana. Ġesu twilet għalina rrit ikun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna, illi inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li titint hekk fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana. Ġesu twilet għalina rrit ikun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li titintek fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u
unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina l-inti jomna li kisma tal-talb tagħna. Ġesu tbilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna tnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħolġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, nikun dak li titint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu, twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, iħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf fl-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li titint hekk fis-sema u hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Islim għalik Sultana, Om ta' ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Islim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tqeva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmur. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Rina wara dan it-turufnament il-Ġesu, il-frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li titint hekk fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem.
id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħuma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb tagħna, Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazzhom Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-perit tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-feħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtarja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. O mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon,
Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u id-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġosepp Parust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.